Ħafna nies ser iħossu n-nuqqas ta' tbissima tiegħu u tal-kelma soda li kellu. Kliem l-Arċisqof Charles J. Scicluna waqt li l-ġimgħa ngħatat l-aħħar tislima lil Fr Nicholas Cachia fil-Knisja Arċipretali ta' San Nikola fis-Siġġiewi. Aktar kmieni Fr Nicholas Cachia kien espost tat-talb personali tal-pubbliku fil-Kappella ta' San Ġwan fis-Siġġiewi. Fr Cachia li kellu 59 sena u kien ilu jgħix l-Amerika l dawn l-aħħar 6 snin, miet fit-28 ta' Lulju fil-JFK Medical Center fi Florida. Bl-aħbar tiegħu tħalli diqa kbira partikolarment fost il-komunità tas-Siġġiewi u l-ħbieb kollha li kienu jafuh. Fr Nicholas serva bħala Viċi President tar-Radio RTK u tal-Media Center bejn l-2000 u l-2001 qabel ma sar President Eżekuttiv l-2001 sal-2003. Cachia kien ukoll lettur fit-Teoloġija Spiritwali fil-Fakultà ta' Teoloġija tal-Università ta' Malta sa mill-1996. George Mallija, l-kap tad-Dipartiment tal-Midja u Komunikazzjoni fl-Università ta' Malta, kien fost dawk li esprimew in-neked tagħhom għal mewt f'daqqa ta' Fr Nicholas. Fl-aħħar post tiegħu fuq il-medja soċjali li kien fit-8 ta' Lulju, Fr Nicholas irringrazzja lil Alla għat-33 sena tiegħu fis-sacerdozju u li jenu jibqa' jkun pożittiv u dejjem jgħid iva għas-sejħa tiegħu. Preżenti għal din l-aħħar tislima kien hemm ukoll kunsilliera kif ukoll kandidati tal-Partit Nazzjonalista.